L-erba bdiet tinstema fil-qorti l-kawża tal-libell li fetaħ il-Ministru Carmelo Abela kontra d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Madankollu għasmiħ tal-kawża quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, id-Deputat Nazzjonalista ma derx quddiem il-qorti. Minflok derbis l-avukat tad-Deputat Nazzjonalista Joseph Zammit Mempel li sostna li dak li kiteb Azzopardi kienet opinjoni tiegħu u dik li sejjaħ bħala fair comment. L-avukat tal-Ministru Abela Dr. Paolo Lija talab sabiex id-Deputat Nazzjonalista iressaq il-provi li għandu dwar dak li kiteb, iżda l-avukat ta' Jason Azzopardi oġġezzjona għal dan. Il-qorti qalet li l-provi għandhom jitresqu min-naħa tal-Ministru Abela. Kien il-Ministru Abela li fid-9 ta' April li għadda kien fetaħ libell l-Azzopardi wara li dan tal-aħħar kien għamel allegazzjonijiet serji kontra l-Ministru Abela, fejn fost l-oħrajn implikah bir-rwol fl-attentat ta' serqa mill-kwartieri ġenerali tal-Bank HSBC fl-2010. Il-kawża suppost bdiet fi 17 ta' Mejju, madankollu dakinhar Jason Azzopardi permezz tal-avukati tiegħu kien għadu lanqas biss daħħal ir-risposta għal-libell li kien infetaħ iktar minn xahar qabel. B'reazzjoni l-Ministru Abela qal li stenna li Jason Azzopardi se jġib evidenza li tikkorrabora l-allegazzjonijiet tiegħu. Semma li dak li kiteb Jason Azzopardi mhijiex opinjoni iżda allegazzjoni ta' fatti serji li huwa obbligat li jġib il-provi tagħhom. Li tipprova tgħid li kienet biss opinjoni u allura m'intix obbligat tipprova tkun qed titħaq bil-qorti u bin-nies, sostna il-Ministru Carmelo Abela.